Għandna pjan biex insalvaw l-oċeani tagħna, madankollu aħna nirnexxu jekk nimxu lkoll lejn direzzjoni waħda. Dan qalu Peter Thomson, kelliem tan-Nazzjonijiet Uniti li indirizza l-konferenza tal-Forum of Ocean Ambassadors li ġiet imtella fil-binja tal-Muża fil-Belt Valletta. Thomson sostna li huwa importanti li issa l-istati membri jiġbdu ħabel wieħed biex jimplementaw it-tibdiliet li huma meħtieġa biex insalvaw l-oċeani tad-dinja. Huwa qal li ħares il-qudiem biex fis-snin li ġejjin u b'mod imminenti naraw tibdil kritiku ta' ħarsien lejn l-oċeani, preferenza wkoll għat-2020 Ocean Conference li se ssir f'Lisbona. Fid-diskors tiegħu huwa qal li minħabba tniġġis fil-baħar u fl-oċeani u kif ukoll it-tibdil rapidu fil-klima qiegħed jinqered jew wassal viċin il-qerda ta' numru ta' speċi tal-baħar u kif ukoll speċi oħra fuq l-art. Il-Forum of Ocean Ambassadors li għamel parti minn Nazzjonijiet Uniti qed jaħdem biex ikun hawn aktar għarfien tal-oċeani tagħna mhux biss fost il-mexxejja iżda wkoll iċ-ċittadini kollha tad-dinja. Il-forum jisħaq fuq l-importanza li nħarsu l-ambjent marittimu u fost l-oħrajn insalvaw is-sikek tal-qroll magħrufa aħjar bħala coral reefs li kull ma jmur qed jinqerdu minħabba tniġġis u tibdil fil-klima dinjija.